Illum mument storiku. L-ewwel darba li l-poplu ddeċida mingħajr mubbottatura mill-politiċi li mmorru u nivvutaw nhar is-Sibt. Storika din. U l-iktar ħaġa impressjonanti llum konna nitkellmu ma' ġurnalista mill-Ingilterra ta' The Guardian. U għednila din hija xi ħaġa inkredibbli. Inkredibbli. Il-nies joħorġu biex jivvutaw biex jisalvaw żewġ qasafar. Fejn fid-dinja siġri hekk. U din hija inkredibbli, n-nies eluf ta' nies. Eluf ta' nies juqgħu għaliex għax ilhom snin twal jemnu fiha di. Ma jemnux fiha dawn l-aħħar ġimgħat, jemnu fiha matul dawn l-aħħar snin. U għana ħassejna li kien hemm oġġett partikolari li seta' biss jinbidel bis-saħħa tagħna u s-saħħa tagħna kienet għaliex il-partiti politiċi beżaw jagħmlu xi ħaġa. Għaliex u x'għax ma jixtiequx jinġew fuqi deputati nazzjonalisti, deputati laburisti li f'widnejja qalu li toqgħodx inkwieta. Aħna il-mara tiegħi, aħna se nivvutaw le. Aħna se mmorru nivvutaw. Aħna ħadd inġelu n-nies jivvutaw u mbagħad l-għada la se nispiċċaw il-Parlament. La se nindu xi ġob, laqqa se nindu xi bonus, aħna se nagħtu rigal. Il-kol kemm aħna ħadd minnha mhu se jingħata xi medalja. Jiena naħseb li daqsxejn mdorri, forsi iktar minn ħadd ieħor li naqla tajjir. Imma nassigura li realistikament dik kienet kampanja fejn nerġa' ngħid ħafna nies li mhumiex indorrijin ikunu fil-limelight, fil-kontroversja, spiċċaw mira ta' attakki. U provajna kemm jista' jkun nitkellmu fuq il-pożittiv. Li ma naqgħux attentazzjoni nikkritikaw il-persuna jew nikkritikaw xi ħadd għal xi ħaġa. U ma ridna nfakru wkoll li meta aħna rajna xi ħadd ieħor ipoġġi l-ambaxxaturi kellna bil-forsi nfakruhom li minn dak il-10 ambaxxaturi 5 minnhom kienu nstabu ħatja tal-li qattu l-qasafar. U fakkarnihom. Il-bieraħ inġabru 1000 vot. 1000 vot minn Naxxar. Il-bieraħ l-ewwel ġabru 450 vot tal-referendum mhux tal-Kunsilli Lokali, anzi ma nġabrux daqs il-Kunsilli Lokali. U għaliex? Għax dawk in-nies li aktar xmarru jiġbru l-vot irridu bidla ta' vera. Ma' kull minuta sal-10 ta' bil-lejl nhar is-Sibt 11 ta' April irridu nibqgħu nikkampanjaw biex ngħidulhom ħorġu votaw. Ejja nuru li din hija deċiżjoni mhux tal-partiti politiċi ma tagħna n-nies. Nies li minkejja differenzi tagħna, minkejja dak minn fejn ġejjin, minkejja x'nagħmlu ma nagħmlux fil-ħajjitna naqblu b'ħaġa waħda. Il-dal-pajjiż ħaqqu aħjar, il-kampanja hija tagħna, il-koll u l-asafar irridu jingħataw iċ-ċans. L-aħħar mill-aħħar kif qal Xavier ma kenniex nagħmlu effort biex nikkonvinċu lil xi ħadd. Kull ma konna qed ngħidu aħna, konna qed nisimgħu ħlura mingħand in-nies. Konna qed niltaqgħu ma'nd in-nies għejdulna li hekk, għejdulna li aħna meta noħorġu fil-kampanja jaqgħadxhom fuqna, għejdulhom. Illum smajt kumment interessanti. Għalfejn tibeżżaw il-tannar. Aħna l-tannar u l-fireworks nużawhom fuq il-leaflets biex inġibu t-turisti. Għaliex ma jużawx il-kaċċaturi biex iġibu t-turisti? M'għandhomx jaqsmu xejn. Dan referendum biex kun validu hemm bżonn joħorġu 100 mill-inqas madwar 170,000 ruħ. Importanti nkomplu nħajru n-nies biex joħorġu jivvotaw u għandna żewġ xenarji qudiemna nhar ħadd li ġej wara li joħroġ ir-riżultat. Jew li nibqgħu kif qegħdin, pajjiż passiv fejn l-issues ambjentali qatt ma nagħtu każhom li tnaqa' l-Alternattiva Demokratika bil-ftit vuċi li għandha. Jew inkella li nikbu l-istorja u l-partiti politiċi dar riżultat dejjem kirbaħelle jibdew anke jagħtu aktar importanza issues ambjentali. Jekk joġobkom spjegaw lill-ġenituri lill-anzjani li tafu x'għandhom jagħmlu nhar is-Sibt 11 ta' April hija sempliċi ħafna se nagħmel is-salib tiegħi hawnhekk fuq il-le. Nhar is-Sibt dak kollox li rridu nagħmlu. Shout, shout, let it all out. These are the things I can do without. Come on, I'm talking to you. Come on. Shout, shout, let it all out. Spring hunting, we
can do without. Vote no. I'm talking to you. Vote no.